a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Inkomplu bħerqa kbira l-mixja tagħna matul dan iż-żmien qaddis u għażiż tar-Randan. Diħlin iktar fil-font, diħlin fil-qalba, edha toqrob il-ġimgħa mqazza. Ejjew għalhekk nisimgħu b'qalb kbira, b'qalb miftuħa il-kelma tal-mulej, it-talbiet tal-Knisja matul dawn il-ġranet eżiż. Il-mixja tagħna tar-Randan li hija mixja ta' tama hija mixja fejn aħna infittxu, anzi aħna qaċċana għall-verità. U dwar dan ikellimna Ġesu llum fis-silta tal-Evanġelju. Il-verità hija dik li teħlisna, hija dik li tressaqna aktar lejn il-mulej li huwa il-verità. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li kollok tieba l-qajt il-foqra u l-midinbin, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li sejjaħt madwarek il-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem li kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin, dawwal il-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel tandima u fit-tjieba tiegħek agħti widen għat-talb umli tagħna. Int li tnissel fina x-xewqa tar-rabta miegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien is-Sultan Nabucodonosor qabad u qal: Sidrak, Mesak u Abednego, jaqgħu għamiltu il-ħsieb li ma taqdux l-allati u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jien waqqaft. Issa ara, intom xlesti li tinxtetħu fl-art u tqimu l-istatwa li jiena għamilt, malli tisimgħu id-daqq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-salterju, taż-żaq u ta' kull xorta oħra ta' mużika. Għax jekk ma tqimuhiex, tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn ta' nar iħeġġeġ u liema hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja.
Sidrak, Mesak u Abednego wiġbu lis-sultan u qalulu: Nabucodonosor, aħna m'għandniex għalfejn inweġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk kienu tassew hekk, Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. Mqar jekk le, kun naf, Sultan, li l-allatek maħnissa naqduhom u l-istatwa tad-deb li ntwaqqaft maħnissa nqimuha. Imbagħad Nabucodonosor imtela bil-korta u bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego u bħala tweġiba ordna li qabdu forn 7 darbiet isħan mis-soltu u rrid li xi rġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu l-Sidrak, il-Mesak u Abednego u jixtuhom ġol-forn tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabucodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsillieri tiegħu: Mhux 3 kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: U żgur, Sultan, iżda hu raġa' u qal: x'biċċa jiena qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexin fil-forn tan-nar u r-raba' wieħed qisu xi wilk lallat. Nabucodonosor qabad u qal: Imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej ta' għal-missirijietna. Imbierek ismek għaddis u msebbaħ flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju ta' sebħ imqaddes tiegħek. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarsek tinfet l-abbissi. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: Aħna nisel Abraham u qatt ma konna l-sira ta' ħadd. Kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub u l-sir ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom, tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham, madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni, għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom.
qabżu u qalulu missierna u Abraham. Għallilhom Ġesu, kieku kontu ulied Abraham, kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li jettilkom il-verità li smajt mingħand Alla. Dan m'għamlux Abraham, intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu aħna maħniex ulied iż-żina, missier wieħed għandna lil Alla. Għallilhom Ġesu li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni għax jiena ħriġt u ġejt mingħand Alla. Għax jien ma ġejtx minn rajja, imma kien hu li bagħtni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Waqt l-azzjoni liturġika tal-ġimgħa l-kbira, mela l-ġimgħa l-kbira u wara nofsinhar, nisimgħu ta' kull sena ir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu skont San Ġwan. U f'dik is-silta hemm dak l-episodju meta Pilatu jagħmel dik il-mistoqsija famuża lil Ġesu: x'inhi l-verità? Ġesu ma jwiġbux. Hija mistoqsija li tibqa' tidwi tul is-sekli. Imma jekk inkunu attenti, nindunaw li illum fis-silta tal-Evanġelju mħabbra lilna llum, allura ġimgħa u nofs qabel il-ġimgħa l-kbira, għandna tweġiba dwar x'inhi l-verità. Ġesu qed jitkellem ma' dawk il-lut, anzi qed jiddibatti ma' dawk il-lut li emnu fih. Imma xorta waħda kienu qegħdin jitħabtu biex jemnu. U wara x'qalilhom Ġesu: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità, u l-verità teħliskom. Mela din hija ċavetta, din hija t-tweġiba għall-mistoqsija x'inhi l-verità. Qed jgħidilna l-mulej Ġesu x'għandna nagħmlu jekk iżommu fil-kelma tiegħi, ġifieri tibqgħu fidili lejn il-kelma, tibqgħu qrib tal-kelma, tibqgħu tisimgħu il-kelma, tibqgħu tiftħu qalbkom għall-kelma, tibqa' inti tħalli l-kelma tinżel f'qalbek biex tħalli l-frott, jiġifieri tik direzzjoni, turik x'għandek tagħmel, kif għandek iġġib ruħek, x'għażliet għandek tagħmel. U hekk inkunu kif qal Ġesu tassew dixxipli u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Din hija x-xewqa ta' kull wieħed u waħda minna, din hija x-xewqa tan-nisrani awtentiku li quddiem tant affarijiet li jiġru madwarna li anki jħawduna, quddiem l-ingann huwa l-gidba, huwa n-nuqqas ta' verità, quddiem l-ingann li ħaġa ħażina titpinġa bħala ħaġa tajba. Dak huwa ingann. Li stil ta' ħajja li ma jaqbilx mal-valuri tal-Evanġelu qisu jitqiegħed bħala ħaġa tajba. Dak huwa ingann. U jista' wkoll jiġrilna fil-ħajja anke personali tagħna li aħna nkunu ingannati b'ħaġa jew oħra u nsibu ruħna allura il-sira. Issa hu jrid jeħlisna li l-sir mhuwiex ħieles huwa skjaf. Għalinna Ġesu u tarfu l-verità, mela il-verità tindunaw biha, tilqawha, taċċettawha, tħaddnuha u l-verità x'tagħmel teħliskom x'hemm miżbaħ mill-verità f'kull aspett tal-ħajja. X'inhi r-responsabbiltà tiegħek inti x'kbir jew żgħir tagħmel x'tagħmel, il-verità teħilsek. Illum ukoll Ġesu f'din l-istess silta hekk sabiħa ħafna qed jgħidilhom intom tfittxu li toqtluni qegħdin għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Ejjew aħna nkunu bħal dik il-ħamrija fertili, dik il-ħamrija li tilqa' iż-żerriegħa li hija l-kelma biex dik il-kelma, dik il-verità tħalli l-frott fina.
Innutaw kif dak li smajna fl-ewwel qari llum fi żmien l-eżilju ta' Babilonja meta dawk it-tliet irġiel, dawk it-tliet żgħażagħ Lut ma llum qegħdin jissemmew bl-isem li tawhom il-Babiloniżi, Sidrak, Mesek u Abednego, kif dawn ma ridux jaqgħu għall-ingann, ma ridux jaduraw idolu u aħna f'ħajjitna ngħidu għall-verità. M'hemmx idoli, m'hemmx idoli fil-ħajja tiegħek, staqsi ftit lilek innifsek, qarbel ftit lilek innifsek, x'inhu huwa dak li qiegħed ijassrek? Hemm xi idolu fil-ħajja tiegħek? It-tweġiba tittatija inti. Dawn it-tliet żgħażagħ baqgħu ikunu determinati u ilmu lejħelishom minn dan in-nar. U tant taw xhieda qawwija li saħansitra s-sultan pagan Nabucodonosor jew Nebukadnezzar jasal li jistqar għalkemm huwa pagan imbira kalla ta' Sidrak, Mesek u Abednego li bat l-anġlu tiegħu u ħeles lil qaddejja li ittamaw fih u kisru l-ordni tas-sultan. Jiġifieri kisru l-ordni tiegħu stess. Imma dawn fittxew il-verità. Ejjew aħna matul dawn il-ġranet tar-randani ma mhux biss ħajjitna kollha infittxu li nkunu għaddejja tas-sew tal-verità. Għax hija l-verità li teħilsek, il-verità dwar l-għażliet li tagħmel, il-verità dwar l-istil ta' ħajja tiegħek, il-verità dwar il-familja tiegħek, il-verità dwar ix-xogħol tiegħek, il-mod kif iġġib ruħek, ir-rikreazzjoni li tfittex, dak li tfittex li tara, dak li tfittex li tisma', il-mod kif inti tuża l-flus tiegħek, il-mod kif inti iġġib ruħek b'mod ġenerali. Imma inti qiegħed tfittex il-verità, jekk int nisrani, jekk int tassew dixxipru tal-mulej, qiegħed tfittex li toss il-ħajja mill-bidunet tagħha sa tmiem naturali tagħha, jew qed tkun ingannat. Ejju għalhekk nitolbu ħafna l-mulej illum matul din il-quddiesa biex aħna nilqgħu l-kelma tiegħu, inżommu l-kelma, narfu l-verità u l-verità iva teħilsek u teħilsek tas-sew. Ħuti eżis nitolbu biex aħna nħarsu l-kelma ta' Alla f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu frott bil-perseveranza fil-waqt li ngħidu wara kull talba tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna, tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna. Biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja ta' żminijietna. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna. Għal dawk li jbatu inġustizzji minħabba il-kuxjenza tagħhom. Nitolbu għalihom biex huma jibqgħu fidili lejn il-verità. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna. Biex iż-żgħażagħ tagħna jgħixu ta' bnedmin ħielsa u jiġħdu kull manipolazzjoni u sfruttament tal-età żagħżugħa tagħhom. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna. Nitolbu għall-morda kollha, dawk li qegħdin jieħdu l-kura barra minn pajjiżna. Nitolbu dawk li jinsabu fl-aħħar ta' ħajjithom biex inti mulej tgħinhom u tagħtihom dak li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna. O Alla missier dawk li jittamaw fik, eħlisna mill-qerq tal-gideb tax-xitan, l-inganni tax-xitan, u dawwanna bil-kelma ta' ibnek Ġesu biex inkunu bnedmin ferħana u ħielsa, dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju mqaddes imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa wkoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'fer kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, salvana intu salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek milej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġ li mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla s-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu il-verità li teħlisna. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Il-misterja qaddisa li rċevejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu lil qlubna mill-ġibdiet ħżiena u jwettquna u jħarsuna dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil
Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni. Ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu, u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link għat-posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib isdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib isdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dubietna bħalma nafru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum afrinna dubitna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om iżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb.
Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja, Henna lina. itlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrok fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq iżgura. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisinu protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.